Ħadu għat il-qari huwa Salm 119 l-ewwel 8 versi. Salm 119 huwa kollu kemm hu meditazzjonijiet fuq l-eċċellenzi tal-kelma tal-Alla, l-isbuħija, il-ġmiel, il-neċessità, il-glorja tal-kelma tal-Alla tant neċessarja għalina il-bnedmin. Salm 119 li twal salm, ovvjament, xaħat qal li min jitgħallem iħobb Salm 119 jitgħallem iħobb il-kelma kollha tal-Alla. Jitgħallem iħobb il-Bibja. Hawnhekk għandna bidu tajjeb. Kemm huma mbierka dawk li triqthom bl-ħtija li jimxu fil-liġi tas-Sid. Kemm huma mbierka dawk li osservaw it-testimonjanzi tiegħu li jfittxuh b'qalbhom kollha. Huma wkoll ma jagħmlu ebda inġustizzja. Huma jimxu fi triqatu. Int ħtart il-preċetti tiegħek sabiex inżommuhom b'diliġenza jew bibżulija. Kieku triqati jkunu stabiliti biex iżommu l-istatuti tiegħek. Imbagħad jien mhux se nkun mistħi meta nħares lejn il-kmandamenti kollha tiegħek. Jien se nrodlok ħajr b'rettitudni fil-qalb meta nitgħallem l-ordinanzi ġusti tiegħek. Jien se nżomm l-istatuti tiegħek, titlaqnix għal kollox. Iva missier għandna bżonn l-għajnuna tiegħek, għandna bżonn l-illuminazzjoni tiegħek sabiex narfu kemm ta' bilħaq il-relazzjoni tagħna miegħek tiddependi fuq kif nittrattaw, kif nirċievu u x'nagħmlu bil-kelma tiegħek minn ġurnata l-oħra. Ntolbuk għalhekk mulej biex dad-diskors li se jingħad jixprunana l-qudiem, jimbuttana jħajjarna sabiex aktar u aktar aħna nfittxu l-kelmtek bħala l-ħobs neċessarju tagħna. U dan tolbuh għal glorja u s-sebħ ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu. Amen. Salm 119 hija poeżija twila ta' 176 vers, poeżija akrostika. Jiġifieri bħila u ċerta kapaċità ta' kitba l-awtur ma nafux minnu qassam il-poeżija tiegħu fi stanzi. L-ewwel stanza għandu 8 sentenzi li kolli jibdew b'littra A. Imbagħad l-istanza li jmiss 8 sentenzi oħra jibdew b'littra B. U nibqgħu sejrin hekk. L-alfabet Ebrajk kollu 22 ittra u forma din il-meditazzjoni fejn prattikament kull sentenza ħlief 3 qed jindirizza lill-Alla. U le prattikament hija talba lill-Alla. Qed titkellem ma' Alla, però fuq suġġett wieħed, fuq l-eċċellenza tal-kelma li Alla oġbu illi jikkomunika magħna permezz tal-profeti tiegħu. Beda minn Mosè meta tagħna l-liġi tiegħu imbagħad ukoll permezz tal-profeti u l-kitbiet sapjenzjali tal-erf, tajjeb. U llum nistgħu ngħidu wkoll ovvjament il-Testament ġdid. Il-volum sagru illi kull Kristjan jgħidlek mingħajr ebda eżitazzjoni illi ma jistax jgħaddi mingħajru. Kull Kristjan tal-affarijiet tiegħu. Kull Kristjan ġenwin jaf u jemmen illi l-bniedem ma jgħix bil-ħobż biss imma b'kull kelma illi toħroġ minn fom Alla. U allura rridu nżommu sħiħ mal-verità tal-Alla. Alla li ma jikdibx, Alla kellimna, Alla oġbu li jikkomunika magħna, avolja aħna midinbin, irid illi jistabbilixxi relazzjoni magħna biex aħna ngawduh. U il-mezz, l-istrument speċjali li Alla tagħna hija l-kelma miktuba tiegħu. Kelma miktuba apposta biex ma tinbidilx. Bl-iswed fuq l-abjad biex hija disponibbli għal kulħadd, tajjeb, għalina l-koll ħadd minna m'għandu ikun iblaħ u jgħid Alla kellimni u qalli le. Jekk tisma' l-Alla jitkellem, aqra l-Iskrittura għajat u tisimgħu ikellmek. Dik hija l-pożizzjoni ta' kull Kristjan. U allura rridu nrawmu fina kull ma jmur jekk irridu nikbru fil-grazzja u fit-tarif ta' Sidna Ġesu Kristu, rridu nżommu sħiħ mal-kelma tiegħu.
matul l-iskrittura nfissa tirreferi għalija nfissa bħala il-ħobs tagħna. Il-ħobs neċessarju tagħna bħalma aħna ma ngħaddux mingħajr ikel, tajjeb l-iskrittura hija l-ikel spiritwali tagħna, hija wkoll il-fanal. Fanal għal riġlejna, dawl għal modija tagħna. Mingħajra ħanikraxjaw, mingħajra maħna ħnaslu mkien. Mingħajra ħanispiċċaw fit-traċedja. Hija il-fanal tagħna, hija d-dawl tagħna, hija l-mera tagħna. Meta nħarsu fija b'attenzjoni naraw fejn wasalna. X'aħna ta' bilħaq quddiem Alla. Hija wkoll iż-żerrija. Iż-żerrija hija xi ħaġa ċkejkna però tisponta u tikber. Hekk ukoll l-iskrittura trawmilna karattru li jiġbaħ tal-imgħallem tagħna. Hija wkoll nar. Tixxebbaħ ma' nar il għaliex in-nar jikkonsma jaħraq dak li huwa bla valur. L-iskrittura għandha l-effett illi teqret fina il-ħażen, l-ipokrezija. Aktar ma aħna nozzu fija, aktar Alla jkun qed jitrasformana fi xbija ta' ibnu. Hija wkoll martell. Il-martell li tkisser, martell ikisser ir-reżistenza vera, jkisser il-blat. Hekk ukoll il-kelma tkisser l-ebusija tal-qalb tagħna. Hija wkoll l-għasel. Meta tikol l-għasel ta' xi ħaġa bnina, xi ħaġa li tattirak. Hija wkoll is-sejf tal-ispirtu. Jekk iridu niġġieldu b'suċċess kontra l-għadu tagħna, ix-xitan, u l-anġel ħżiena tiegħu, il-tentazzjoni ta' madwana, li nelbu il-mentalità imħassra tad-dinja, irridu neżerċitaw, irridu nħadmu sewwa dan is-sejf. Jew ukoll l-ilma li jsaffina. L-ilma li jsaffi, li jnaddaf, tixxebaħ ukoll ma' deb. Deb huwa xi ħaġa apprezzata minn kulħadd, ukoll ma' ħaġa prezzjuż. Din hija l-kelma t'Alla li mingħajra aħna rrofinati. Mingħajra aħna rrofinati. U Kristu stess ħaħsieb u għamilha ċara illi iridna illi nkunu sottomessi għal l-iskrittura imqazza fil-firxa kollha tagħha. Meta għallem lil-folla tan-nies qalilhom la taħsbux li jiena ġejt biex naqret il-liġi jew il-profeti. Il-liġi u l-profeti hija referenza għal Testament il-qadim. Il-Bibja li kellhom dakinhar. Taħsbux li ġejt biex naqret il-liġi u l-profeti. Jien ma ġejx biex naqret imma biex inwettaq għax tassew ngħidilkom sakemm jgħaddu s-sema u l-art jota waħda jew nitfa waħda mill-liġi ma titneħħiex sa ma kollox iseħħ. Kull minn għalhekk jikser wieħed minn dawn l-iġkenk mandamenti u jgħallem il-bnedmin hekk jissejjaħ liżar fis-salta tas-smawiet. Iżda kull min ħarishom u jgħallimhom jissejjaħ kbir fis-salta tas-smawiet. Għax qed jgħidilna Ġesu, qed jgħidilna li l-Iskrittura kollha hija għalina, ma niddisprezzaw xejn, ma nwarbu laqqas l-iġken dettall għax għandna bżonna neħtuġuha għal saħħa spiritwali tagħna. Mingħajra aħna żarmati, aħna imċaħda minn kull saħħa spiritwali. M'għandniex l-arma tal-attakk illi bija nistgħu nilqgħu il-forzi tad-dlam. Mingħajra ma nistgħux ikollna dik il-ġustizzja esperjenzjali li aħna nitalmu nimxu fil-modijiet ġusti tas-sit. Mingħajra ma nistgħux nilħqu dak il-grad ta' safa illi l-Iskrittura tirrikjedi minn għandna. Fittxu l-qdusija li mingħajra ħadd ma jara lil mulej. Ġesu nnifsu talab quddiem id-dixxipli tiegħu u qal missier għaddishom fil-verità kelmtek hija l-verità. Alla jridna nkunu nafu, Alla jrid joftomna, irid ibedna mill-gidba tax-xitan u ċoħe li naħsbu li nistgħu ngħaddu minn Alla, tajjeb, u fl-istess ħin irid jgħallimna l-verità tiegħu biex bija jgħaddisna. Bir-raġun Luteru qal li fejn il-kelma vera t'Alla mhix malma, m'hemm ebda verità t'Alla. Jinstab biss ħoss kbir ta' qdusija esterna u l-forma ta' tjieba u ipokrezija, tista' ssib il-kant, it-talb, id-dottrini, konsolazzjoni, ratti l-ħajr u l-varitajiet kollha tal-qima t'Alla. Iżda nżid ngħid li tista' ssib ukoll sofferenza u martirju, imma kollox huwa biss show estern.
Kollox huwa biss l-impressjoni tat-tiefa, kollox hu fals, kollox huwa rreċtat u xejn ħlif gideb. Kollox hu mimli bil-falenu tax-xitan. U da kollu jekk m'hemmx il-kelma t'Alla regolarment u fedalment malma u pritkata. Salm 119 huwa ntis biex jikkorreġina mill-idea falsa li nistgħu minn ġimgħa l-oħra ngħaddu mingħajr kelma t'Alla. Salm 119 huwa l-aqwa reklam fil-Bibja dwar il-Bibja. L-aqwa reklam. Fejn indirizzana u jġelna nirriflettu, jġelna nieqfu u naraw, isma' kemm ta' bilħaq qiegħed napprofitta ruħi mill-kelma t'Alla. L-awtur tagħha jekk nixtieqkom tmorru d-dar, il-ġurnata hija twila, il-jum tal-ħadd, sibu ħin u aqrawh at one go dan is-salm. Tajjeb, u nassigurakom illi jelibkom, illi ibellaħkom. Għaliex l-awtur huwa letteralment iffissat fuq il-kelma t'Alla. Aħna ngħidu l-fissazzjoni huma ħżiena. Iwa, ħżiena, ħlief waħda. Li tkun iffissat fuq il-kelma t'Alla, hemmhekk sibt il-pern, sibt propjament il-pożizzjoni tiegħek biex inti fik jitwettaq l-għan tajjeb t'Alla. Iffissat fuq il-kelma. Ma jaf xejn iktar. Ara jekk issaqsi l-Kattoliku Ruman, tajjeb, sikwit jikkwotalek mill-tradizzjoni mqazza u sikwit jikkwotalek minn erf sors oħra, l-awtur ta' Salm 119 għalih ħallih jom, ħallih jitbaħbaħ fil-kelma t'Alla għax hija biżżejjed għalih, hija adekwat għalih. Pawlus stess qal illi kull skrittura hija mogħtija b'ispirazzjoni mingħajr tiswa t-tagħlim, ċ-ċanfira, t-twittib. U biex ukoll titrenjak f'ħajja ġusta biex il-bniedem t'Alla ikun komplut, fornut għal kull emil tajjeb. Pawlu, l-awtur ta' Salm 119 u kull awtur ieħor fl-iskrittura jemnu li l-iskrittura mqazza hija biżżejjed għalina. Hija r-regola ta' ħajjitna. Mhux it-tradizzjoni, mhux l-opinjoni pubblika, mhux qed jissemma fuq il-medja bħalissa, mhux ir-raġunar uman, Alla jridna nużaw ir-raġuni, imma mhux li bir-raġuni nolew il-fuq mill-iskrittura. Imma bir-raġuni tagħna nittaħtu insibu postna taħt l-awtorità suprema t'Alla. U x'inhi din l-awtorità t'Alla? Hija l-kelma tiegħu. Hija l-kelma tiegħu. Dan is-salm x'intaqrah tara illi hemm dak li ta' bilħaq għandna bżonn. U s-salmista matul il-salm infatti jesprimi mħabtu liġi t'Alla. Kull Kristjan iħobba liġi t'Alla. Pawlu Apostolu pereżempju jgħid jiena naf li liġi t'Alla hija qaddisa, tajba u ġusta. Nitenna fiha, nitenna fil-bniedem ġewwieni tiegħi fiha. Imma jafu wkoll li qiegħed ifalli mill-jobdija. Hemm dik il-ġibda l-kelma u fl-istess ħin hemm dak id-dwejjaq fih għax jaf li mhuwiex qiegħed joġob il-Alla daqs u kemm suppost. Salm 119 naraw din ix-xewqa biex jobdija jirrikonoxxi wkoll il-fallimenti tiegħu. Hemm elementi tal-ment, jilmenta quddiem Alla, jiddispjaċih quddiem Alla, u allura jitolbu petizzjoni jagħmel it-talb tiegħu, però wkoll minsuġa ma' ħafna espressjonijiet ta' konfidenza u innoċenza. Tafu li jeżisti dal-ktieb miktub minn Pink. Pink huwa wieħed mill-aqwa awturi Kristjani u dal-ktieb huwa wieħed mill-aqwa kotba tiegħu. X'nista' ngħid iżjed? Tajjeb, niggwadanjaw mill-kelma. Għandna hekk teżor. Kif nista' jiena nersaq l-kelma t'Alla? U attwalment tibdilni, attwalment ma tħallinix kif jiena bil-vizzijiet, bid-djufijiet kollha tiegħi. Il-kelma t'Alla hija qawwija jekk nirċevuha kif suppost. Bil-fidi, bl-umiltà, b'talb lejn Alla. Ta' Pink għandu diversi kapitli, konfondejt għaxtaqt naqra konftit minn dan il-ktib ġawra. Konfondejt minn fejn naqbad naqra. Però għawek jgħidilna tiggwadanja mill-kelma meta tippreserva bibżulija l-bilanċ bejn in-niket u l-ferħ.
Aħna għandna l-idea falsa li Alla jridna il-ħin kollu ferħana jiġrina xiġrina. Però hija realtà u l-Bibbja tagħmlek konxju tagħha li hemm ukoll in-niket fil-ħajja. Jekk il-fidi nisranija jantiża u għandha l-ħabta tipproduċi l-ferħ, kważi għandha l-istess tendenza li tikkawża wkoll in-niket. Niket solenni, irġuli u nobli. Bħala mniktin frattan dejjem nifirħu hija r-regola tal-ħajja tal-Kristjan. Jekk il-fidi tixħed dawla fuq il-qagħda tagħna, fuq in-natura, fuq dnubietna, in-niket bil-fors ikun wieħed mill-effetti tagħha. M'hemm xejn aktar mistkerraħ li jikxef karattru għajxin superfiċjali daqs ferħ mingħajr dell li mhuwiex mibni fuq pedament sod ta' dulur sieket u li sapporti. Dulur ġej mill-fatt illi naf x'jien u x'suppost inkun għax inħares lejn id-dinja u wara l-allegrija u d-daħ nilma' in-nirien ħeġġu tal-infern. U naf il-fejn resqin bħeffa il-bnedmi mingħajr Kristu. Il-bniedem midlub biż-żejt tal-għen aktar minn sħabu kien raġel tal-uġieħ u mafuż bil-mart qed jirreferi għal Ġesu hawnhekk. Tal-istess żewġ karatteristiċi nsibuhom ripetuti sintenti b'qies xieraq meta l-Evanġelju tiegħu jaħdem fuq kull qalb li verament tirċevih. Għalhekk jekk minn banda bit-tneħħija tal-biżgħat minna, bit-tqejjid tat-tagħmiet fina u x-xirka li fija jintroduċina nkunu unzjonati biż-żejt tal-għena mill-banda l-oħra bit-tagħlim dwar is-sens tal-qawwa tal-qagħda vili tagħna. U fil-konflitt bejn l-laħam u l-ispirtu fina jitrawwem niket li esprimi lil nnifsu fit-tnejda xi bniedem miżerabbli jien. Tħallu xuq l-xkaffa dal-ktieb, fitxu illi meta jasal il-waqt aqrawh u approfittaw minnu. L-iskrittura hija bażikament il-liġi Alla espressa lina, xiri Alla minna. Alla jurina x'tip ta' Alla hu. Irid jurina aħna x'aħna u kif nistgħu nimxu flimkien. Il-liġi għal-espressjoni fidila hija l-mera tal-karattru Alla. Alla bagħat il-libnu fid-dinja biex iżomm il-liġi għalina. Aħna fallejna milli nżommuha, però Kristu żamma għan-nom tagħna. Żamma bħala r-ras rappreżentattiv tagħna. U allura l-liġi Alla issa li aħna imlaqmin fi Kristu u għandna l-ħajja tiegħu u biha aħna ġustifikati, biha aħna maħfurin, tajjeb, il-liġi ma tistax tikkundannana. Il-liġi ma tistax tixlina, aħna meħlusin mis-saħta tal-liġi. Rumani 8 vers 1 Pawlu jgħid għalhekk issa m'hemm ebda kundanna għal dawk li huma fi Kristu Ġesu. Għax il-liġi tal-Ispiritu tal-ħajja fi Kristu Ġesu illiberatni mill-liġi tat-tnub u l-mewt. Frattant, Alla jinqeda bil-liġi tiegħu biex jagħmilna nixbħu lill-ibnu Ġesu. Il-liġi tibqa' il-gwida ta' kull Kristjan biex joġob il-dak illi miet minn floku. Wallu Salm 119 huwa rilevanti għalina biex aħna ta' bilħaq b'impenn, dedikazzjoni, għad aktar mill-lum nfittxu li nkunu ta' bilħaq dixxipli ta' Ġesu. Mhux biss nsejħulu sit, ma li attwalment nagħmlu ir-rieda tiegħu. Is-Salm 119 jibda b'esklamazzjoni. Jibda meta għandek xi ħaġa kitba twila, tajjeb, l-ewwel sentenza ħafna drabi hija sinifikanti. L-ewwel sentenza. Kull min jikteb, tajjeb, u ħajikteb romanzi jew ħajikteb poeżija twila, jew ħajikteb novella, tajjeb, l-ewwel sentenza importanti il għaliex ħataqbad l-attenzjoni dak li jkun. Dejjem. Okay? Kif jibda da? Kemm huma mbierka dawk li triqthom blaħtija. Seta' bdieħ b'elf mod differenti. Ma kemm huma mbierka, jew kemm huma kuntenti, kemm huma ħienja, kemm huma sħaħ dawk illi triqthom blaħtija. Hija rrieda Alla illi baqal infittxu lena. Alla ifmuha din u emnuha. Alla iridna nkunu nies kuntenti. Alla jridna nkunu nies ħienja. Ġesu jiddeskrivi il-karattru tad-dixxipli tiegħu bit-tmien barkiet. Imbierek, imberkin l-foqra fl-ispirtu.
imberkin dawk li jġibu slim, imberkin dawk li huma safja f'qalbhom, imberkin dawk li jixeru bħalissa. Alla jridna nkunu mberkin. Alla huwa dak li jberikna. U Alla jridna li nfittxu lena is-sħuħija, il-benesseri tagħna nfusna. U allura lena tagħna tajjeb subordinata taħt ir-rieda t'Alla hija Alla iridna li nimxu fiha. Infatti Alla oriġinarjament ħalaq il-bniedem ħieni, ġust, qattis, għaref, vera? Alla għamlu ħieni, l-Adam. Għamlu kreatura li huwa ferħan fix-xirka tiegħu m'Alla. Kemm huma mbirka dawk li triqthom huma blaħtija li jimxu fil-liġi tas-sit. Hawn hija l-vera kuntentizza. Kif issib il-kuntentizza ħafna filosofi qalu u kitbu volumi kbar. Kif issib il-kuntentizza. Hawnhekk f'sempliċi sentenza jagħtina s-sigriet tal-kuntentizza vera. Kemm huma ferħana dawk li triqthom huma blaħtija li jimxu fil-liġi tas-sit. Min huma n-nies kuntenti? Dawk li jimxu, għandek ħajja regolari illi kontinwament, konsistentament qegħdin jimxu fil-liġi tas-sit. Kemm huma mbirka dawk li osservaw il-testimonjanzi tiegħu li jfittxuh b'qalbhom kollha. Mela l-ewwel pass lejn lena reali, lejn lena dejjema, neħduh meta nsiru għaddejja sinċira t'Alla. Għaddejja sinċira. Mhux għaddej biex nimpressjona ħadd ieħor. Ma għaddej sinċir, il-naf fil-qalb, il-qalb tiegħi miġbuda lejh. Il-qalb tiegħi attirata lejn Alla. Nsiru wkoll għaddejja abitwali t'Alla. Abitwali, jiġifieri bid-drawwa. Bid-drawwa. Mhux meta t-temp huwa bnazzi, mhux meta ċ-ċirkostanzi huma favorevoli, mhux meta ħadd ieħor jikkopera miegħi, imma minkejja kollox ħatimxi bid-drawwa fit-triq tal-mulej. U allura is-salmista jkompli jgħid illi rridu nieħdu l-Iskrittura biex taffettwana. Waħda mill-iżbalji kbar illi nagħmlu hija li nattendu studju tal-Bibja, jew naqraw kapitlu mill-Iskrittura u daqshekk. Bħal dak ir-raġel li jittawwal fil-mera ra il-figura ta' wiċċu u telaq. Din nagħmlu aħna l-irġiel, in-nisa ma jagħmlux hekk. In-nisa jikkoreġu il-bixra ta' wiċċhom u tafu x'qed ngħid. Tikkoreġuha, jekk taraw xi ħaġa ħażina, tippruvaw, imma l-irġiel għandu ħabta iħarsu fil-mera u telaq. Mebda sigrit, ħafna drabi ma nikbrux bħala Kristjani, ma nikbrux bħala disċipli. Għaliex? Għax ma nidux azzjoni. L-Iskrittura timmirak dik id-direzzjoni u inti tibqa' passiv. Frattant, is-Salmista jgħid vers 3, huma wkoll ma jagħmlu ebda inġustizzja, huma jimxu fit-traqatu. Din hija l-karatteristika tal-Kristjan. Illi tara ma jagħmel ebda inġustizzja. Issa b'mod assolut ġifieri qatt ma jagħmel inġustizzja, qatt ma jidneb. Bibja tgħallimna li min jgħid li m'għandu ebda dnub huwa kittieb u l-verità mhix fih. U Alla jridna li nistqarru ħtijietna. Imma l-awtoritajiet huma wkoll ma jagħmlu ebda inġustizzja, ġifieri da qed jgħid illi bħala regola ġenerali tarfu il-bniedem t'Alla. Għax ma jagħmilx u ma jaħmilx l-inġustizzja. Matthew Henry jgħid hekk ara, ma niggwadanjaw xejn jekk nagħmlu l-Iskrittura is-suġġett tad-diskors tagħna, rridu nagħmluha r-regola ta' ħajjitna. Nistgħu ndumu nitkellmu dwar l-Iskrittura u fuq l-Iskrittura għal sekli twal. U nibqgħu fejn aħna, ikkakmati fl-istess vizzji, fl-istess ġufijiet ta' qabel. Irridu nagħmluha r-regola ta' ħajjitna. Ir-regola ta' ħajjitna ġifieri bħal inti tas-suq tosserva it-tabelli tal-highway code fejn għandek hemmhekk giveaway iċċedi. Fejn għandek hemmhekk one way ma tidħolx. Dik hija regola ta' triq. Illi d-Departiment tal-Pulizija jew min, tajjeb,
fassal għal kull min isuq, għal kull sewwieq. Ir-regola tagħhom. Hekk ukoll l-Iskrittura mqazza. Jekk maħniex trasformati minna, x'iswina? X'iswina li minn ġimgħa l-oħra, minn xahar għal ieħor, minn sena l-oħra qegħdin nisimgħu l-kelma u ma nagħmluhiex. Jekk maħniex disċipli distintivi ta' Ġesu, fiex aħna differenti minn ista-dinja? Fid-diskors tagħna, diskors huwa l-irħas ħaġa. Il-kommentatur Dixon jgħid hekk, għalkemm hemm ebda bniedem li ma jitnibx. Madankollu dawk li jaħarbu li Alla, li jurina u joffrina l-grazzja tiegħu fi Kristu biex jiksbu l-maħfra ta' kuljum. U jirregolaw ruhom biex jobdu d-direttivi ta' Alla kif imniżla f'kelmtu, dawn huma stmati. Mhux bħala ħaddiema tal-ħażen, ma bħala nies li jinsabu miexja li d-dar tal-missier. Avolja infixkla bid-debolizza. Id-debolizza l-fdal ta' dnub għadu jfixkilna, pero hemm din l-ħaġa li jinsabu miexja li d-dar tal-missier. Jinsabu fid-direzzjoni tajba. Għalhekk jgħid huma wkoll ma jagħmlu ebda ġustizzja. L-istess diskors li jgħid Ġwan l-Apostlu mbagħad aktar tard. Fl-ittra tiegħu jgħid kull min huwa mwieled minn Alla ma jipprattikax id-dnub. Anzi jagħmilha b'mod aktar jgħid kull min hu mwieled minn Alla ma jagħmilx dnub. Li tista' tiftihom ħażin. Ma Ġwan qed ipenġi il-karattru tal-bniedem imwieled mill-ġdid. Li fih hemm ħajja ġdida mogħtija lilu mill-Ispiritu Santu. Kull min mwieled minn Alla ma jipprattikax id-dnub għax iż-żerrija ta' Alla tibqa' fih u ma jistax ikompli jitneb għax huwa mwieled minn Alla. Għandu ħajja ġdida minn Alla. Il-ħajja tal-rixxox ta' Kristu hija mogħtija lilu. B'dan huma manifestati il-tfal tal-Alla u t-tfal tax-Xitan. Kif jingħarfu minn xulxejn? It-tfal tal-Alla u t-tfal tax-Xitan? Kull min ma jipprattikax il-ġustizzja mhuwiex minn Alla. Lanqas min ma jħobbx il-ħuħ. Salm 119 huwa l-antidotu, huwa propjament il-mediċina li għandna bżonn biex nibdew inħobbu l-kelma tal-Alla b'tali mod u maniera illi nlaħmuha fil-ħajja tagħna personali. Skont l-Iskrittura, skont l-awtur ta' Salm 119, teżisti tjieba ġenwina. Jeżistu nies illi attwalment iħobbuh il-Alla. U kif jintwara dan? Ġesu qal, intom ħbibi jekk tagħmlu kull ma nordnalkom. Intom ħbibi jekk tagħmlu kull ma nordnalkom. Mhux tagħżlu ftit mill-kmandamenti tiegħi u l-oħrajn ma jogħġbukomx. Tajjeb, forsi wieħed minnhom jekk wieħed ma jiċċaċlu nnifsu jerfa' salibu, ma jogħġobniex, ma nistax noqgħod niċċat li nnifsi jiena. Tifhem? Mela minnu sidek, inti nnifsek sidek. Għax ma tistax tindirizza l-Ġesu bħala li mgħallem tiegħek imbagħad tagħżel dak li jogħġbok u tarmi dak li ma jogħġbokx. Hemm dawn it-tip ta' nies li fuqhom id-dnub ma jiddominax. Pawlu jgħid illi id-dnub ma jaħkimx aktar fuqkom, il-Kristjani, fuqkom, għax ma tkomx taħt il-liġi imma taħt il-grazzja. Ma tkomx taħt il-liġi ġifieri, issa nafu illi Alla laqana mhux għax jien qed nipprova nixtrih, jew qed nipprova nagħmel xi ħaġa biex nimpressjonah. Imma għax naf li Alla laqani fil-maħbub ibnu u bil-merti tiegħu biss. Alla jaf li fid-dinja hemm nies bħal Natanael meta Ġesu raħ riesaq lejh dan ir-raġel dawk li kienu madwar qalulhom araw. Raġel ta' bilħaq Iżraelita li fih m'hemmx ingann. Raġel ta' bilħaq għax il-Lut kienu jiftaħru huma u li ta' Abraham u allura Alla huwa missierhom u ftaħil fieraħ. Ma Ġesu qal dan huwa Iżraelita ta' vera. Għax fih m'hemmx ingann. Alla jaf bnies bħalma kienu Zakkarija u Elizabetta. Zakkarija u Elizabetta illi għexu prattikament il-ħajja tagħhom f'devozzjoni li Alla.
Kif jiddeskrivihom Luqa fil-bidu tal-Vanġelu tiegħu. Fejgħid li kien hemm da Zakkarija mit-taqsima ta' Abija u Martu kienet mill-bniet ta' Arun u Elizabeth kien isimha. U t-tnejn kienu nies sewwa, jew nies ġusti quddiem Alla, billi ħarsu l-kmandamenti kollha u l-preċetti tal-mulej b'ebda nuqqas. Issa assolutament b'ebda nuqqas il-leħax. Zakkarija infatti meta kellmu l-anġlu m'hemmnux. L-anġlu kellu jimmutaħ. Ġifieri, però din id-deskrizzjoni totta għalihom. U għana rridu nkunu ambizzjużi biżżejjed li rrid inkun magħruf minn Alla, mhux minn nies, minn Alla. Illi jien bniedem ġust u nħobb il-ġustizzja u nħobb il-modijiet tiegħu. Alla jaf dawn in-nies għaliex? Għax hu nnifsu jgħallimhom biex jimxu skont il-kelma tiegħu. U dik li tagħmel differenza. Jekk inti qed titgħallem l-iskrittura mingħand bniedem bħalek u tisma' lilu tmur id-dar u tinsa kollox. Per Ġesu jgħid, dawk kollha li huma magħalmin minn missier jiġu għandi. U la darba immorru għand Ġesu allura nieħdu volontarjament il-madmat li hu jgħidilna biex nerfgħu. Ħudu l-madmat tiegħi u tagħlmu minni. Hemm id-differenza kollha. Allura il-Kristjan ta' vera, Kristjan li jixbaħ l-awtur ta' das-Salm, Salm 119. Tajjeb. Jieħu u jiggwadanja minn kull ma hemm fl-Iskrittura. Jekk hija twissija joħodha bis-serjetà. Ma jgħidx li dik għal ħadd ieħor. Twissija joħodha bis-serjetà. Araw pereżempju li ma jisponta ebda tamrar fostkom. Joħodha bis-serjetà dik il-ħaġa. Għax hija twissija minn Alla. Jekk hemm teddida għali għal-vendetta, jien se nirrikompensa. Dik hija teddida minn Alla. Illi Alla għad ikun l-imħallef ta' kulħadd. Jekk hemm wieda, ħabtu u jinfitħilkom, tolbu u jingħatalkom. Hija wieda tremenda, juħadha bis-serjetà. Jekk hemm inkoraġġiment, jieħdu bis-serjetà. Tarif kwalunkwe ħaġa. Il-liġi u l-Vanġelu, tajjeb, il-liġi u l-Vanġelu it-tnejn qegħdin fl-Iskrittura. Is-Sinaj u l-Golgota. Hemm is-Sinaj li Alla qed jgħidilna x'irid minna, hemm il-Golgota fejn Alla qed jurina l-imħabba, il-kumpassjoni tremenda tiegħu lejna. It-tnejn huma għalina. M'għandniex ħanġeldu il-Sinaj mal-Golgota. Infatti, x'ġara fuq il-Golgota għalfejn miet il-ħaruf ta' Alla? Għax aħna ksirna il-liġi mogħtija minn fuq is-Sinaj. U Alla jrid jonora dik il-liġi tiegħu. U jrid jonora fina. Il-Bibja semmalna messaġġ wieħed. X'inhu dal-messaġġ? Kunu qaddisin għax jien qaddis. U Alla beda biex jaħdem il-qudusija kif? Billi l-ewwel libbisna bil-ġustizzja ta' Kristu. U issa bl-Ispiritu tiegħu qed jgħallimna kif attwalment nistgħu noġbuh minn ġurnata l-oħra. Il-Kristjan però jaf li għadu ma wasalx. Għad mu kuntent bih innifsu, vers 4 jgħidilna inti ħtart il-preċetti tiegħek sabiex inżommuhom b'diliġenza. Tajtna l-preċetti tiegħek għaliex biex inżommuhom bibżulija, mhux bilas, bibżulija. Il-Kristjan jibqa' jixxenna għal konformità perfetta mar-rieda sħiħa tal-Alla, vers 5. O kieku triqati ikunu stabiliti biex iżommu l-istatuti tiegħek. X'jiġifieri triq stabilita? Triq li inti tgħaddi minnha spiss u hija familjari għalik. Dik hija stabilita. Meta tibda ssuq x'imkien fit-triq ġdida toqgħod attent ħafna għaliex għax hija ġdida. Tista' ssib xi ħaġa li ma tippretendijiex. Alla jridna nkunu nies ta' drawwa illi nistabbilixxu drawwiet tajba. Drawwi żgur li kemm għandna bżonn inrawmu fina drawwi tajba, pereżempju Luqa jgħidilna li Ġesu bħalma kienet id-drawwa tiegħu daħal fis-sinagoga nhar ta' Sibt. Kienet id-drawwa tiegħu. Drawwa sabiħa. Irridu nrawmuhom ta' drawwiet. Kieku triqati jkunu stabiliti biex iżommu l-istatuti tiegħek. L-awtur jaf li l-ubbidjenza vera hija ubbidjenza komprensiva, hija ubbidjenza sħiħa, mhux selettiva, mhux tagħżel. Imbagħad jiena
mhux se nkun mistħi meta nħares lejn il-kmandamenti kollha tiegħek jgħidlu. Il-kmandamenti kollha tiegħek. Jekk tammetti li xi wieħed mill-kmandamenti talla tista' tiksru, tista' twarbu, tista' ma tagħtix kasu. Ħafna Kristjani jbatu milli jirrepetu l-istess dnub. Sew huwa tal-ilsien, sew huwa tal-ħsieb, sew huwa tal-emil, u dejjem ikkakmat, dejjem ċirku vizzjuż li jirrepetu l-istess dnub. Jekk jitlalhom, jibqa' jitlahom. Għaliex da? Għaliex? Jaqgħu qed taħseb illi għandek permess tiżloq ripetutament f'dik il-ħaġa u mhux fl-oħrajn? Kemm kapaċi nkunu boloħ? Vera? Inħares il-kmandamenti kollha tiegħek, għaliex il-kmandamenti kollha għandhom l-istess awtur, għandhom l-istess għan u għandhom ukoll l-istess influenza ħienja fuq min jobdihom. L-Iskrittura ma tagħtina ebda ħiel illi t-tieba tista' teżisti mingħajr tarif. L-awtur jafas ħafna fuq it-tarif, irid insir nafa l-liġi tiegħek. Irid insir nafa. Jien se nrodlok ħajr b'rettitudni fil-qalb meta nitgħallem l-ordinanzi ġusti tiegħek. Isimgħuni, ma tistax titgħallem il-kelma talla f'nifs wieħed jew f'laqgħa waħda. Għandek bżonn kemm? ħajtek kollha! ħajtek kollha! Għandek sillabu illi Alla jridek tfannat fih. Jien se nrodlok ħajr b'rettitudni fil-qalb meta nitgħallem l-ordinanzi ġusti tiegħek. U finalment, vers 8, l-awtur jgħid jien se nżomm l-istatuti tiegħek. Jien se nżomm l-istatuti tiegħek. Ġifieri qed ħares lejn il-ħajja futura tiegħu, twila u qasira, nistgħu nħarsu minlum għada u l-bqija ta' ħajjitna. Kapaċi ngħidu jien se nżomm l-istatuti. X'qed jagħmel hawnhekk? Qed jagħmel riżoluzzjoni. Qiegħed jiddeċiedi b'fermezza fih innifsu dan huwa l-għan ta' ħajti. Irrid inżomm l-istatuti tiegħek minn issa l-qudiem. Ġara fil-passat. Pero dejjem dipendenza fuq Alla nnifsu. Afdar far titlaqniex għal kollox jgħidlu. Għax jaf illi weħidna. Waħdi ma nasalx. Waħdi ma nasalx. Mingħajr is-sosten Alla ma nasalx. Sidoru ta' Sevilja li miet fis-seklu 7 jgħidilna tagħlim li mhuwiex imwieżen bil-grazzja. Jista' jidħol fil-widna. Iżda qatt ma jilħaq il-qalb. Appena l-grazzja tal-Alla tmiss il-moħħ ġewwieni tagħna biex nissal il-fehma imbagħad kelmtu imwassla sal-widna tkun tista' teraq font fil-qalb. U hemm illi l-kelma tħalli l-effett tagħha. Bħal dik iż-żerrija illi dawk li jirċevuha l-ħamrija tajba tirċevija xi ġifieri l-ħamrija tajba huma l-qalb tajba u onesta illi tirċevija u mbagħad trott il-frott 30, 60 jew 100 skont il-proporzjon tal-fidi li Alla jogħġbu jagħtina.